Raġel ta' 49 sena ġie kundannat 3 snin ħabs wara li ammetta li kkorrompa tifel ta' 14-il sena u li parteċipa f'attivitajiet sesswali miegħu bejn Ottubru tal-2016 u Jannar tal-2017. Fil-qorti riżulta l-akkużat kien vittma hu stess ta' abbuż sesswali meta kien għadu minuri. Sigaret wassal biex inkixef il-każ fejn il-vittma kien inqabad ibejjeb fl-iskola u meta staqsewh minn fejn ġab is-sigaret u kien semma lill-akkużat. Minn hemm it-tifel fetaħ qalbu dwar dak li kien għadhom minnu. It-tmexxija tal-iskola kienet kelmet mom mit-tifel u minn hemm sar rapport lill-pulizija. Sar magħruf li t-tifel kien jaf lill-akkużat permezz tommu għax kienu jaħdmu flimkien fil-qasam tar-reċtar. Mal-pulizija t-tifel qal li kien ġie abbużat mill-akkużat. Ir-riżulta wkoll li l-akkużat kien jgħidu jmur jorqod għandu u meta kien ikun għandu kienu jaraw il-pornografija u jimmasturbaw flimkien. It-tifel qal li l-akkużat prova jwettaq sess orali miegħu 5 darbiet u li darba minnhom għamel sess orali fuqu iżda mbuttaħ. Meta ġie tal-pjena l-qorti batitu 3 snin ħabs kif ukoll ħeġġitu biex jindirizza t-trawma tiegħu. Mal-pjena tal-ħabs l-qorti ħarġet ordni ta' trattament tal-5 snin u ordni ta' trażina l 3 snin. Waqt li poġġietu fuq ir-reġistru tal-pedofili ordnatu biex ma jagħmel xogħol li jinvolvi minuri, ordnatu wkoll iħallas €2500 fi spejjeż tal-qorti.